F'Għawdex l-iskema hija miftuħa sidin ta' residenzi privati, għaqdiet mhux governattivi u negozji li jinsabu fiħdan iż-żoni ta' konservazzjoni urbana, UCAs, tal-lokalitajiet kollha fir-Reġjun Għawdex. Il-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri qal li l-iskema se tkompli tikkontribwixxi għal żvilupp sostenibbli u sens ta' identità aktar b'saħħtu f'Għawdex. Daqstant din hija opportunità oħra li tkompli ssaħħaħ sabiex insebbħu il-karatteristiċi arkitettoniċi li għandna madwar Għawdex. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg tar-rendi kont tas-sottomissjonijiet fir-Reġuni Punent u Nofsinhar. Kenna il-fuq minn 424 sottomissjoni għal Punent li minnhom 408 ikkwalifikaw għall-iskema b'allokazzjoni tal-fuq minn 6.8 miljuni. Kenna mbagħad għan-Nofsinhar ta' Malta il-fuq minn 370 sottomissjoni bi 355 jikkwalifikaw għal l-iskema ir-Restawra Darek b'allokazzjoni tal-fuq minn 5.6 miljuni. Is-Sur Buttigieg qal li fi skema addizzjonali għal dawk il-proprjetajiet fi grad 1 u 2 il-barra mill-UCA ġew aċċettati 14 l-applikazzjoni minn 99. Żied li madwar €900,000 li ma ntużawx fi skema oħra ġew allokati għal Għawdex. L-applikanti jistgħu jibbenefikaw minn għotjiet sa 15,000 euro għal proprjetajiet f'UCAs, sa 100,000 euro għal restawr ta' bini skedat grad 1 u sa 50,000 euro għal grad 2. L-applikazzjonijiet fetħu se jibqgħu miftuħa sal-1 ta' April u se jiġu evalwati skont l-ordni li fih jaslu.